Reazzjoni pożittiva l proposti mħabbra mill-mexxej Laburista Joseph Muscat brabta mal-qasam tal-proprjetà. Pierre Gallia mill-Assoċjazzjoni tal-Iżviluppaturi jgħid li reviżjoni tal-Permanent Residence Scheme se twassal għal aktar ġid. Dana juri li l-fiduċja kemm anka fis-suq fl-investituri li jinvestu ġo dan il-pajjiż għax after all kull min jinvesti ġo dan il-pajjiż ukoll qed joħloq il-ġid. Anke l-periti li għaw din il-proposta b'mod pożittiv fosthom il-perit Danki Mifsud. Kif qed iħabbar għall-Partit Laburista hija importanti għax tanlokkja l-potenzjali li hemm proprjetajiet ta' ċertu valur li jattiraw ukoll investiment minn barra għax dak tattira l-iktar huma nies barranin illi jitħajru jixtru proprjetajiet hawn Malta. Ovvjament, proprjetà ma se tixtriha bix-xejn, tixtriha bi flus, mela inti għandek flus minn barra l-pajjiż, investiment minn barra li se jiġi inġektjat fl-ekonomija lokali. Reazzjoni pożittiva wkoll mill-Assoċjazzjoni Maltija tal-Iżviluppaturi dwar il-proposta ta' Final Withholding Tax ta' 15% fuq it-tħul mill-kiri ta' proprjetajiet residenzjali. Inna numru ta' snin nissieltu biex il-15% Final Withholding Tax fuq il-kirjiet tiġi in vigore. Provajna qabel il-budget u din hija proposta vera pożittiva. Se żżid ħafna numru kbir sostanzjali ta' kirjiet u jkun ta' benefiċċju kemm għal min jikri u kemm għal min jikri. Tal-15% anka fuq il-kiri naħseb hija inċentiv u anka fl-istess ħin ħatoħloq kif taqbad tgħid fl-ekonomija li dak li jkun ma jħossux beżan li anka jikri u fl-istess ħin ħajjiġġenera iżjed flus. Matul din il-laqgħa spikka tħassib dwar il-mod kif topera l-MEPA l-aktar minħabba l-burokrazija żejda. Għall-klijenti ir-riforma ma switchejn. Anzi kif qed tgħidu tajjeb intom għollew ħafna tariffi. Anton Camilleri minn AC Group qal li l-iżviluppaturi jgħaddu minn martirju kalvarju biex jibnu fejn għandhom dritt li jibnu. Min-naħa tiegħu Joseph Muscat qal li l-Partit Laburista se jkun qed iħabbar il-proposti tiegħu dwar il-MEPA fil-jiem u l-ġimgħat li ġejjin. Jidher ċar għal Joseph Muscat li riforma fil-MEPA falliet u għalhekk fil-proposti tagħna se nkunu qed inħarsu lejn il-MEPA b'mod pożittiv bħala awtorità li tiggwida u tagħti ċertezza u mhux li tagħmel il-barrieri.